Bonġu, nsem missemmija kollha, jien nilqakom maker ta' programmi oħar il-Kamra Sportiva, fejn ma kon diskuti l-logħba tal-bieraħ bej Arsenal u Fulham. Mela qabel nibda programm ħanaqsmu fuq ġiex partijiet, l-ewwel parti ħankun nitkellem fuq il-logħba tal-bieraħ bħala formazzjoni u xejn tajjeb u xejn ħażin, u t-tieni parti ħanitkellem fuq il-strateġija u ċertu deċiżjoni li din jittieħdu mill-coach u l-progress u regress li kellna mis-sena l-oħra law. Mela, il-logħba tal-bieraħ nemmen li overall kienet tinħass bħala telfa mill-iktar punti miġbur. Mhux ħanejt li chances li kellna ma kienx ħana nirbu, però mod kif bdejna nilagħbu ma nemmix li kien jistħoqna li nirbu. Speċjalment meta ġejna meta l-Fulham ġew baxxa minn nies u konna bi-player vantaġġ. Mela, ħanibda mill-logħba tal-bieraħ, il-bieraħ rajna l-ewwel ħaf li kienet ħaf kemm xejn kwieta min-naħa tagħna, fis-sens kellna ċertu chances fil-bidu l-daqta ta' Saka u x-xut ta' Martinelli kienu li tista' dik naqshekk perikolużi, għax fil-fema tiegħi ma ħalqniex attakk daqshekk perikoluż li stajna nagħtu trabbi l-Fulham. L-ewwel gowl tal-Fulham ġie miżbal fil-fema tiegħi ħajjetu t-tort kemm Saka u kemm Ramsdale. Saka għaliex dak il-pass li ta' lura li kulħadd jaf li dak il-pass qatt ma tista' tagħmel pass hekk. U Ramsdale għax fil-pożizzjoni li kien qiegħed u ma beda jaħsebha jkompli jerġgħu jersaqx lura, jisu ġibej ħaltejn se jagħmel. Fil-fema tiegħi xorta nemmen li l-ewwel gowl it-tort kien ta' kif ta' baddejt. Il-tort tagħhom it-tnejn imma għamel kif ġiet għax rajna l-intenzjoni li prova jagħmel Saka. Saka prova qalba lura għal Ben White u flok taħ Ben White ma taħ il-ħadd u ġie fin-nofs. U ovvjament Ramsey kien qed naħal quddiem u Andreas Pereira b'intelligenza kbira sab l-ispazju eżatt biex jgħaddi l-ballun bejn Ramsdale. U Fulham marru fil-vantaġġ. Kif il-Fulham marru fil-vantaġġ, nemmen li bdejna nqumu daqsxejn, ħadna logħba ta' possess f'idejna, u dija hekk fejn ħanoħolq rimarka li l-lob tagħna bħalissa tkun naqa' boring, fil-fema tiegħi ħin kollu tant kemm qed niġu predictable se nagħmlu li ċertu timiet qegħdin jidrawna ħafna. Kulħadd jaf kemm aħna perikolużi minn mal-linji, minn kemm Martinelli u kemm Saka, però irridu u da hawnhekk fejn jidħol il-coach li jrid jara se jagħmel biex jipprova jġib il-lob tagħna iktar fluwendi u attrajenti bħalma kien sena l-oħra. Għax li qed immorru minn Martinelli għal Saka u minn Saka għal Martinelli kollu u lura mhijiex xtejn. Qegħdin nagħtu ċans lid-tim avversarju li jalaq l-ispazji kif dew jagħmlu l-Fulham. Il-Fulham nagħtu emertu li vera kienu dixxiplinati fuq wara. Niġu għat-tieni ħaf, it-tieni ħaf kienet tagħna żvolta differenti. Is-sostituzzjonijiet ta' Arteta ħadmu speċjalment Fabio Vieira u Edin Ketja, malli daħlu huma tnej il-logħba nbidlet totalment u f'ġiex minuti ħadna l-vantaġġ u għolna fit-2-1. Irrid nagħti mertu kbira għal Fabio Vieira. Fabio Vieira kulħadd jaf kemm jiġi kritikat sa l-oħra minn supporters. U l-bieraħ malli ħareġu totalment il-logħba nbidlet kien hemm iktar options x'ħanamlu, speċjalment fuq l-offensiv. U kif ukoll Edin Ketja l-bieraħ tagħna spinta differenti minn kif kienet qed titrosal fl-ewwel ħaf. Edin Ketja kulħadd jaf f'x'forma jgħid għaddej bħalissa ġifieri u nemmen li kien daqsxejn ta' żball li ma bedix mill-bidu. Però dan huwa x'jaħseb parti ta' l-aħjar tim ġifieri ma nistgħux
nikritikaw għax at the end of the day u jkun mal-players ġifieri se tiġar xi ħaġa wkoll. Malli kif diġà tajjeb daħlu daw id-nejla ma nbidlet, però malli morna 10 minn nisvantaġġ aħna meta Fulham keċċilhom plejer il-bassi ta' wara. Għall-logħba fil-fema tiegħi kellna nilagħbuha fuq l-offensiv u mhux waqajna lura għax malli keċċa plejer ta' Fulham il-Fulham ġew jisommu ma bi plejer vantaġġ għax waqajna lura u di mhux l darba li rajnija sa oħra kellna wkoll fejn konna hekk. Naħseb m'għandniex rekord tajjeb ta' meta nkunu b'11 il-plejer vantaġġ. Il-gol ta' drota tal-Fulham huwa ma sax taqla golek f'dal-livell, ma sax tħalli plejer ġa kaxxa waħdu, fis-sens kellu kurutur minn fejn jgħaddi l-ballu. Da huwa żball kbir fil-fema tiegħi li taqla dak il-gol minn corner. Meta s-sena l-oħra kellna rekord tajjeb ħafna li nqas li l-għana minn corner. Nemmen ukoll li l-aħħar tal-logħba mbagħad kellna fejn nirbħu l-logħba wkoll, però kif ġajet overall m'iniex ħadd il-mertu li kellna nirbħuha għax ma bdejniex nilagħbu futbol li nilagħbu s-soltu. Imma il-punt issa li hemm u jkollna nieħduh u nħarsu l-qudiem għall-logħba importanti li ġejja nhar il-Ħadd. Mela, ħaneqleb għat-tieni parti, tieni parti ħanitkellem fuq x'naħseb jiena fuq il-coach u x'inhu jiġri bħala progress u regress. Mela, ħanqajjem punt mis-sena l-oħra. Sena l-oħra konna din ngħidu li kellna skwadra qasira u mhux b'saħħitha biżżejjed. Li dan kien huwa fatt, rajnih fl-aħħar tal-istaġun meta speċjalment ġa Saliba li kellu jidħol Holding minn floku. Holding kellu logħbit fejn kien ikun tajjeb u kellu fejn kont ħażin. Però overall Holding mhuwiex Saliba, ġifieri totalment hemm ċertu livell differenti bejniethom. Dis-sena għalkemm saħħina l-iskwadra u ġibna plejers tajbin immens li fil-fema tiegħi kollha jistgħu jkunu starters, però naqqasna bħala logħb. U hawnhekk fejn ħa nikkritika l-Arteta. Issa jien kull min jafni, kulħadd jaf li kemm inħobbu nammira tal-coach għax dan il-coach riġitana tama li ħan ikkompetu kif ġara s-sena l-oħra, u nemmen li dis-sena xorta ħanġaw nikkompetu. Però wara 4 snin ta' proċess wasal żmien fejn nibdew nikkritikawh. ċertu deċiżjonijiet li qed jieħu bħal eżempju Thomas Partey oħra sena oħra kien jilagħbu right back, però meta tissigrifika l-Partey, sorry mhux tissigrifika l-Partey, qed tissigrifika l-Gabriel fuq wara, bekk qed jilgħab Partey. Għaliex biex jista' jilgħab Havertz ma' Rice u Odegaard. Għas-siddendi jekk Partey ġej jmur fin-nofs, xi ħadd minn Odegaard, Rice, Havertz jew Partey stess ħajkollu jinqala u nerġa' mmur għall-formazzjoni ta' 4-3. Issa, kif diġà qed, meta tissagrifika ċertu plejers, tistabbilixxi 11 li temmel inti u ma daw ma l-aħja 11. Hawnhekk irrid nara l-intelligenza ta' Arteta issa, għax għalkemm għandu ċertu plejers u nistgħu ngħidu għandna plejers li kapaċi jilagħbu f'ċertu pożizzjoni differenti. Però fl-istess ħin daw ċertu plejers li jilagħbu f'pożizzjoni differenti qed ikunu out of position. Għajni għal-bieraħ, eżempju Trossard kulħadd jaf kemm huwa plejer effettiv minn fuq il-linja tax-xaluk milli bħala center forward. Partey ukoll. Għalkemm Partey ora beda jkun iktar inverted, beda jidħol nofs biex jħalli dak l-ispazju għal Saka, imma fl-istess ħin fuq wara dan inqabdu fuq dik il-linja wkoll. Ġawek nemmen li irrid nara l-Arteta fejn wasal żmien li jrid jistabbilixxi l-11 għandu ħafna fejn jażel, jiġifieri u bekk tkun diffiċli, però hekk tidħol kemm inti coach tajjeb. Dak kien kollox miegħi għall-programma sportiva u nsemmi kulħadd u nistennikom għall-programm li jmiss. Grazzi.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Insellem lit telespettaturi kollha tal-Kamra Sportiva u nagħtikom il-kumplament tas-sera tat-tajba. Din hija analiżi tal-partita li t-tim tal-Man United kellu kontra t-tim ta' Nottingham Forest fiha t-tim tal-Man United ħareġ rebbieħ bl-iskor ta' 3-2. Kienet partita interessantissima ħafna, iż-żewġ naħat tat-timijiet kienu tnejn preparati u tista' tgħid li l-Forest taw logħba denja lit-tim tal-United. L-iskor wara 4 minuti kien diġà ta' 2-2 favur il-Forest u b'hekk tista' tgħid kienet ta' ħasda għalina s-supporters tal-United għaliex ovvjament tkun 2-2 minn taħt wara 4 minuti mhijiex xi ħaġa sabiħa u pożittiva x'hekk. L-ewwel gowl tal-Forest wasal minn corner li jingħata mit-tim tal-United. Kontra-attakk tista' tgħid ħarba minn nofs il-ground tal-attakkant tal-Forest li jeleb għal kollox lil Onana biex b'hekk fetaħ l-iskor għat-tim tal-Forest. It-tieni gowl wasal ftit minuti tista' tgħid sekondi wara. It-tieni gowl wasal minn free kick mogħti mill-Forest. Daqqa ta' ras mid-difensur ċentrali li jelbet għal kollox lil goalkeeper Onana li ovvjament dak il-ħin ir-riżultat kien ta' 2-2 favur il-Forest u l-logħba sedet ovvjament intilfet faċilment. Però il-United ma qatawx qalbhom u r-rimonta waslet bi 3 goals ta' 3 midfielders tista' tgħid. Fl-ewwel wieħed jasal fl-ewwel taqsima minn Eriksen, goal li plejer bħal Eriksen iżżidlu l-konfidenza u kif ukoll iżżidu fiċ-ċans li ovvjament jibda l-partita fin-nuqqas ta' Mason Mount. Mason Mount li weġġa' tul tista' tgħid it-training u b'hekk ovvjament Eriksen illum skurja gowl li tellalu il-moral u l-konfidenza u b'hekk l-ewwel taqsima spiċċat bl-iskor ta' 2-1 favur il-Forest. Fit-tieni taqsima rajna il-United perfettament aggressivi kontra l-Forest tista' tgħid u jasal il-gowl ta' Casemiro biex iġib il-parità f'din il-partita. Gowl maħdum tajjeb minn Bruno Fernandes, tista' tgħid pass perfett biex b'hekk Casemiro konkluda u daħal il-partita fid-draw ta' 2-2. Tasal tkeċċija mit-tim tal-Forest, tkeċċija ġusta fl-opinjoni tiegħi fuq l-aħħar raġel dak il-ħin waqt dik l-azzjoni tal-United. U wara dan ftit ukoll jasal it-telet gowl minn penalti ta' Rashford. L-azzjoni ovvjament saret fuq Rashford imma l-penalti ingħata u ġie skurjat tajjeb minn Bruno Fernandes biex b'hekk sal-aħħar żammejna r-riżultat b'rimonta tajba ħafna. Logħba li żżied fil-konfidenza kemm tal-plejers kif ukoll tas-supporters. U ovvjament għandek preparazzjoni għal partita li jmiss tal-ħadd li ġej kontra Arsenal fl-Emirates Stadium, partita li fl-opinjoni tiegħi
hija kemm xejn diffiċli. Ovvjament l-Arsenal qegħdin f'forma tajba ħafna, kellhom akkwisti tajbin ukoll u tista' tgħid b'hekk illi din il-partita ħatkun diffiċli, però kull logħba fiha l-istorja tagħha. Kellek wirja tajba ħafna mill-right back tal-Man United, Aaron Wan-Bissaka, dalot fuq ix-xelluk ma kienx ħażin laqqas. Kif nafu dalot propjament huwa lemini mal-linja tar-right u fin-nuqqas ta' xogħol u ta' Malasja dalot iffitja perfettament fil-pożizzjoni tax-xelluk. Ovvjament kellek wirja pożittiva ħafna mill-midfielders, kif għedna 3 midfielders jiskurjaw tul din il-partita. Kellek Lentni mal-lemin kien tajjeb ħafna, kif l-istess Rashford kellu partita tajba fix-xelluk fejn illum irriplejsja lil Garnacho li llum ma rajniex jilgħab. U ovvjament fuq quddiem kellek il-Martial li fl-opinjoni tiegħi mhuwiex forma tista' tgħid tajba. Jiena Martial jogħġobni ħafna, iweġġa' ħafna sfortunatament, però tul dawn l-aħħar sentejn tista' tgħid dejjem rajna nuqqas ta' goals kif ovvjament huwa xogħol l-attakkanti li jiskurjaw mill-istess Martial. Nemmen u nerġa' ngħid bħalmat fil-kollegamenti ta' qabel li l-akkwista Hojland li issa qiegħed dejjem joqrob tista' tgħid ilbieraħ jew il-jum ta' qabel ġifieri trenja l-ewwel darba mat-tim tal-United. Ġifieri bażikament hemm bżonn ta' attakkant li jtina l-goals. L-attakkanti kollha fil-Premier League huma attakkanti denji, attakkanti preparati ħafna li ovvjament jagħmlu xogħolhom tajjeb u jiskurjaw il-goals. Ġifieri rajna Rashford fl-aħħar żewġ partiti f'dik il-pożizzjoni ma kienx daqshekk tajjeb tista' tgħid, però ovvjament illum tagħna wirja tajba ħafna, prestazzjoni li fl-opinjoni tiegħi tkompli żżid fil-fiduċja tal-coach ta' Erik ten Hag sabiex ikun wieħed mill-protagonisti ta' dan l-istaġun. Finalment nixtieq ngħid li tul il-ġimgħa li ġejja ħajkollna il-polos ta' Champions League u ninsab ħerqan ħafna sabiex nara t-tliet timijiet l-oħra li ħajikkompetu fil-grupp ma l-istess tim tal-Man United. Man United huma pottu, ġifieri ovvjament ħanaraw ma min nistgħu niġu u fl-eventwalità ta' kompetituri ta' livell għolja u kif ukoll kompetituri tal-istess livell jew ta' xi ftit inqas. Nixtieq nirringrazzja lit-telespettaturi, nagħtikom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb u nħeġġixkom sabiex tibqgħu taraw dawn il-videos kemm tiegħi u kif ukoll tal-kollegi tiegħi li aħna dejjem nagħmlu fuq il-mezzi soċjali. Grazzi ħafna u nsemmilkom għall-imes kontra Arsenal. Grazzi. Fl-tempi tal-futbol, nirġa wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux mid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker,
l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba bibtej Milanisti u anka mumiex u l-luma għedin hawnhekk biex nitkellmu dwar it-tieni partita mill-ġurnata tas Serie A fejn Milan irbaħna bl-iskor kbir ta' 4-1 kontra Torino. Għal min forsi ma jsegwix daqshekk il-futbol Taljan, ma tajtu 4 lit-Torino ma tajtuhomx dan klabb kbir, però għal min ma jafx it-Torino huwa tim li dejjem ta' battikata kera lil klabs il-kbar. Eżempju, s-sena l-oħra, aħna minn 3 logħbiet, 2 fil-lig, waħda fit-tazza fil-Koppa Italja, irbaħna darba biss, u xejn gol ta' Giroud, li kif jara Torino jiskurja dejjem, anke s-sena ta' qabel tal-kampjonat irbaħna u xejn gol ta' Giroud f'San Siro. Però mbagħad tlifna fil-Koppa Italja u xejn permezz tal-gol ta' Adopo, illi llum qasadu mat-Torino qed mal-Atalanta, u ġo Torin tlifna 2-1 skurja Messias għal Milan. Però nirritorna fuq il-partita tal-lum, rebħa stra meritata mill-bidu sal-aħħar konna ħafna aħjar minnhom. Żewġ penaltis ta' Giroud għal min jibdew il-Milan tu għamil penaltis. Morru ċekjawhom, it-tieni wieħed huwa penalti sagrosant. L-ewwel wieħed xorta missu bitu Buongiorno, ġifieri issa kien jew ma kienx jien għalija kienx baw ħadu. Baw, bideħ. So tella give me 5. Dbaxxilu Giroud f'sati, ma parti mill-logħba, ma fottix Giroud għax baxxa. Normali hu. Għax hawn Malcolm bdejja, Malcolm tox tidejja kelli. Le, Giroud, cross, Giroud u Buongiorno kien jgħaddi dejha. Giroud, żgur. Għax kien hawn Malcolm ta' fuq l-interist, qed isegwijaw il-logħba miegħi, ovvjament qed jgħidli wkoll. Kontet ngħid hekk eżatt u t-tieni gol, u t-tieni penalti kien rifsa kera ta' xurs fuq leha u nisperaw li fil-fatt l-inkolumità tal-plejer ma ġratilha xejn għax Rafa Leao nafu kemm huwa importanti għal Milan u llum ta' risposta għal min ipalla u jgħid illi Leao fis-sistema ta' 4-3-3 sejbati. Tistgħu nistaqsu lil xurs jekk batix Leao illum għax naħseb li daħlu fil-but ħarġu mill-jor. Kemm lilu kemm il-Bellanova. Dak li talaq lil-Milan, Raul Bellanova talaq lil-Milan għax irti kollu futur. Futur enormi għandu, sissa. Imma somma marx noqgħod naqbad ħafna paroli fil-vojt biex ngħidu hekk nkomplu nitkellmu fuq il-partita tal-lum. L-ewwel go reġa' skurja Kapitan Amerika, Christian Pulisic, grazzi Chelsea, kemm għal Pulisic, kemm għal Giroud, kif ukoll għal Tomori, u ma nistax ma nsemmix anke Ruben Loftus-Cheek. U anki l-aħħar gowl, skużawni, it-tielet gowl iskurjaħ Theo Hernandez minn assist ta' Rafael Leao. Jista' jonqos. Logħba dominata mill-bidu sal-aħħar, l-ewwel gowl kienet passaġġ ta' Tijani Reinders, tliet darbit semmejtux ħabbu. Ballun lil Loftus-Cheek ħarab bil-ballun saħħ ovvjament sab id-diviża ta' Torino mhux qiegħda f'posta. Ballun lejn nofs Giroud kien jagħtaw il-ballun għaddeżat meħdeħ, però ġie Pulisic li blasta vojta tista' tgħid kemm missu biftit hekk kemm dawa fix-xibka. Tieni gol kif għedna. Wara li Torino kienu ġabu draw 3 minuti eżatt wara fit-33 minuta skurjajna permezz ta' Pulisic. 3 minuti wara waslet l-uniku azzjoni ta' Torino fil-logħba kollha fej minn din azzjoni b'xi mod il-ballun spiċċa għand Per Schurz illi skorja il-gowl ta' draw. Jgħaddu 7 minuti, il-Milan jiġu mogħtija penalty permezz ta' din li semmejna l-handsball ta' Schurz. Le ta' Buongiorno, niskuża ruħi ta' Buongiorno, fej Olivier Giroud biex xelluk tefa' il-ballun biex niftehmek biex xelluk tefa' hekk law, mhux ġifieri diagonali, imma inkroċaħ għandna ħalora x'bittejna bil-matter skuża ruħi, inkroċaħ toħroġ li. Mhux għax ma għax ngħidha, toħroġ li hekk. U skurja insomma il-ballun ta' 2-1. Qabel ma spiċċat l-ewwel taqsima però il-Milan skorjajna anki t-tielet gol permezz ta' Leao. Theo. Ballun ta' Leao lil Theo Hernandez
kif ra l-Vanja Milinkovic Savic ħireġ għamillu dik il-ċipjatura sabiħa minn fuq rasu eżatt għal-ballun ta' 3-1. Fit-tieni taqsima amministrajna l-logħba, ovvjament għadna attentix issa na żewġ partiti bsin ħafna kontra Roma li għalkemm ġejjin minn telfa u dro, skuża sorry, ma jmurx jaqbes kalli diġà għada, telfa u dro, sorry. Issa jmissom jilabu partita importanti u kollhom anki l-Lukaku li jiena tant nixtieq li jiġi magħna ma middera il-Milan ma jiridux. U spiċċa għażel ir-Roma anke minħabba Jose Mourinho. U ovvjament hija partita importanti immens u mbagħad wara għandna il-famuż derbi wara li ovvjament ikun hemm il-waqfa tat-tim nazzjonali. Ġifieri dawn huma żewġ partiti importanti u l-Milan għamlu sew illi fit-tieni taqsima naqsu mill-pressjoni tal-attakk u jiffokaw iktar biex iżommu l-ballun. Però wasal ukoll ir-raba' gol permezz ta' penalti ieħor darba kienet rifsa kera ta' Per Schurz fuq Rafa Leao li kien għaddilu bil-ġiri wara assistam Tijani Reinders, illi taħ il-ballun Leao taħlura li Reinders illi sfortunatament fix-xut ma semmiex iktar minn darba għax fix-xut għadu għet ibati u tafaw barra. Pero minn hemmhekk imbagħad ir-referi ma riċekkja l-VAR unduna li kien hemm azzjoni ta' penalti. Il-penalti ngħata ma nafx kif ma ngħatax is-safra li Schurz imma ma jimpurtax. U ġiru din id-darba xuttja diagonali u għeleb l-goalkeeper għall-iskor ta' 4-1. Fis-70 minuta Pioli beda l-bidliet tiegħu daħlu Okafor, Chukwueze, Yunus Musa li daħal tajjeb ħafna, Alessandro Florenzi u Simon Kjer, 5 players din id-darba Pulisic ma mill-nix jekk imma mlenna l-mossa li kien jagħmel ma' Chelsea dik li jitfajdu qudiem għajnejh. Għax qed nara issa fil-highlights u l-rajtat ħanamilaw. Flok hekk. Nippreferi hekk għax Captain America imma id-darba ddeċida li ġej ritorna bħal il-mod kif kien jifraħ għal-gows mat-tim ta' Chelsea. U naf għax fil-FIFA jagħmelli. Mela. Dawk bażikament huma l-affarijiet id-dettalji tal-partita Milan Torino jagħmel xi tajtloba kontrollata mill-bidu sal-aħħar, riżultat sabiħ ħafna u konferma li l-Milan għandna skwadra biex neħdu pjaċir din is-sena. Qabel ma nagħlaq il-video però nixtieq nfakkarkom fl-sponsors tagħna, sponsors li huma Game Breaker, għandna wkoll il-El Catalan Restaurant, The Barber Room u anki Spaces. Dak huma il-sponsors tal-Kamra Sportiva tgħinuna ħafna jekk ovvjament tmorru f'dawn il-postijiet tixtru is-servizzi tagħhom tużaw, is-servizzi tagħhom skont ovvjament fliema sponsor tmorru għax takru li tkunu wkoll qegħdin tgħinu lilna biex insibu sponsors ħalli jkunu nistgħu nwaslulkom videos ta' dan il-kontenut fuq il-medja soċjali tagħna. Barra minn hekk ukoll nixtieq infakkarkom li l-programm li jmiss se jkun Mix Zone ta' għada 2 jiena rija wassibt illum, però intom ħadaraw dan il-video il-ħadd, allura l-għada 2 se jkun hemm Mix Zone ieħor fejn se jkun hemm jiġu diskussi l-partiti tal-ħadd u mbagħad xtaqt ngħidilkom ukoll illi jiena se nkun ħansejjaħlu panel għall-programm Botta u risposta ta' nhar il-ħamis li ġej 31 ta' Awwissu jispiċċa Awwissu għal minu bħali id-dejqu s-sajf, grazzi li qed jispiċċa Awwissu, forsi xi darba nibdu r-roħax disħana ma nifilħux għal min idejqu s-sajf. Sorry għal minu ħobbu, per id-dejqni ħafna, skużawni. Fej se niddiskutu però, nerġgħu nirtana ovvjament fuq il-futbol, fej se niddiskutu il-polots tal-UEFA Champions League li se jitilgħu propju nhar ħamis li ġej u naraw naqra peress li aħna nibdew mit-tielet pot x'kamna se nibilgħu. Mhux bil-fors. Jaf jiġina grupp abbordabbli, jaf jiġina grupp faċli, però jaf nibilgħu kanna minnaw faċċjatu. Issa naraw. Ħbib tiegħi jiena ħanħallikom niltaqa' ovvjament issa nhar il-ħamis miegħi fadal iktar programmi fuq il-Kamra Sportiva, però niltaqa' magħkom il-ħamis li ġej u mbagħad il-ġimgħa nibgħat il-post match reaction li joħroġ nimmaġina s-sibt jew il-ħadd insomma dak fidej l-editut ma nindaħallux ma jmurx jaqbad joqgħod jibgħat li qed jgħidu ma nafx nilħawad qabad nara miegħu dejjem. Għal-partita Roma Milan. Però qabel naqta biss infakkarkom fil-YouTube channels kemm tal-Kamra Sportiva kif ukoll tiegħi personali mela nista' Maltese fejn intella bil-lingwa Taljana videos dwar kull partita tal-Milan u wara kull partita tal-Milan biex titlu hemmhekk
tamlu li subscribe għal min irid ovvjament u tisimgħuni niddiskuti il-partita tal-Milan forsi b'daqsxejn iktar dettalji. Jiena ma nistax indum ħafna ovvjament għax hawnhekk hawn YouTubers oħra nkella. Ma nagħtix ċans ħadd ieħor mhux sewwa. Ħallejkom bibtiegħi il-lejl it-tajjeb il kulħadd dejjem forza Milan. Ciao ciao.